Il-Brass House Unit se tkun qed torganizza avveniment spettakolari lejlet l-ewwel tas-sena bl-isem ta' New Year's Eve Royal fejn huma mistennija numru ta' sorpriżi fil-waqt li se jkun hemm ikel u xorb matul il-lejl kollu. One News żar l-MFCC f'Taqali fejn se jsir l-ispettaklu waqt li kienu għaddejjin l-aħħar provi tekniċi. Hawn tkellimna ma' Kevin Abela, direttur tal-Brass House Unit, fejn qalilna li l-beħ tal-biljetti miexi b'ritmu maġġel u dan juri kemm il-pubbliku qed jistenna din l-attività. Qabel għalina wkoll il-fatt li l-avveniment ser ikun qed isir taħt it-tinda jgħin biex dawk preżenti jkunu għalkemm. Tissa naħsibna biex nagħmlu New Year's Eve b'differenza fis-sens wara l-esperjenza kollha li akkumulajna through the years, ħsibna biex nagħmlu show fuq livell differenti. U meta ngħid fuq livell differenti, ħajkonna żewġ shows, ħajkonna The Alchemist qabel jibdew ix-shows, ħajna 4 DJs. Għal aktar informazzjoni u għal biljetti, wieħed jista' jżur is-sit brasshouseunit.com/New Year's Eve.